Net News insab informat li fil-jiem li ġejjin il-prezz tal-ħalib se jkun qed jola u meta tlabna lil Malta Dairy Products biex jiġdu dan il-fatt bqajna ma ngħatajniex risposta sodisfaċenti. L-informazzjoni dwar il-bidla fil-prezz waslet għandna minn diversi sorsi ta' min jorbot fuqhom li qalulna wkoll il-prezz tal-ħalib lactose free li ju ta' euro u 10 ċenteżmi se jibqa' l-istess. Net News fl-aħħar jiem għamel kuntatt mal-Malta Dairy Products dwar dan kemm permezz ta' telefonati kif ukoll permezz ta' emails saħansitra direttament mal-kap eżekuttiv tal-Koperattiva tal-Produtturi tal-Ħalib u tal-Benna Robert Kawki. Madankollu minkejja l-ħafna tentattivi biex waqfuna milli nippubblikaw din l-istorja, l-MDP naqset milli tatina konferma li dan mhux se jseħħ u minflok qadet tilha bil-kliem. Iż-żieda fil-prezz tal-ħalib ilha xhur tissemma u issa jidher li din se tkun ta' madwar 14 ċenteżmu, żieda oħra fi prodott bażiku għal familji Maltin bħalma kienu żiediet fil-prezz tal-ħobs u prodotti oħra tal-ikel bħal pastizzi. Ftit ta' xhur ilu preċiżament f'Ottubru il-Benna olliet il-prezzijiet tal-prodotti kollha tal-ħalib, jiġifieri l-yogurts, il-krema, l-irkotta, il-ġbejniet, il-butir u l-mozzarella. Il-yogurt żdiedu b'5 ċenteżmi, l-kotta rat żieda ta' 30 ċenteżmu fuq kull kilo, il-mozzarella għoliet b'34 ċenteżmu, il-ġbejniet nixfa għolew b'euro 60 ċenteżmu kull kilo u l-ġbejniet friski b'5 ċenteżmi l-waħda. Il-butir għola b'44 ċenteżmu kull pakket. Sissa jidher li minn dawn iż-żidiet ma ħadu l-ebda porzjon minnhom ir-raħħala li għadhom jitħallsu l-istess prezz tal-ħalib li jissupplixxu. Sadan it-tant Net News ġimarraf ukoll li l-ħaddiema ssejħu għal laqgħa straordinarja nhar it-tlieta, mhux magħruf ir-raġuni għal din il-laqgħa.